se nkomplu nagħtu ħarsa lejn kotba u kitbiet minsija. Se nitkellmu fuq l-ewwel kodiċi stampat tal-liġijiet Maltin ta' Antonio Manuel de Vilhena li ġew aġġornati fl-1724. Antonio Manuel de Vilhena twilet f'Lisbona fil-Portugal fis-sena 1663 u ġie elett bħala Gran Mastru f'Ġunju tal-1722. Matul l-14 sena li dan bħala Gran Mastru tal-Ordni ta' San Ġwan u bħala sovran tal-Gżejjer Maltin, de Vilhena kien xempju ta' mexxej mill-perjodu Barokk. Il-Gran Mastru Antonio Manuel de Vilhena kien prinċep tal-Portugal li fil-1722 ġie elett bħala il-Gran Mastru il-ġdid tal-Kavalieri ta' Malta, eżattament wara l-mewt ta' Italjan minn Siena kien Marcantonio Zondadari. U attualment Vilhena kien magħruf bħala il-Gran Mastru. L-ewwel nett għat-tul tal-renju tiegħu illi kien prattikament sal-1736 meta miet. U ħadem ħafna għaw Malta fija mill-punto ta' vista legali, per esempio nsemmu l-kodiċi ta' Vilhena, però jispikka ħafna imħabba l-ammont ta' bini u proġetti li għamel waqt il-maġistratura tiegħu. De Vilhena kien mexxej li saħħaħ il-poter assolut tiegħu filwaqt li nieda numru ta' proġetti fosthom dawk infrastrutturali li għamlulu isem tul is-sekli ta' wara. De Vilhena għadu magħruf jispikka minħabba ħafna xogħlijiet, ġeneralment nassoċjaw ma' xogħlijiet ta' infrastruttura, ma' xogħlijiet ta' bini, imma mhux biss. De Vilhena waħda mill-affarijiet importanti li jagħmel l-ewwel kodiċi stampat pubblikat tal-liġijiet ta' Malta. Il-kodiċi Vilhena qed nitkellmu 1724. Antonio Manuel de Vilhena mit f'Diċembru tal-1736 u jinsab mitfun fil-Kappella ta' Kastilja u l-Portugal fil-Konkatedral ta' San Ġwan. De Vilhena huwa magħruf għan numru kbir ta' proġetti infrastrutturali li wettaq meta kien Gran Mastru. Hemm binjiet li nafuhom sew, oħrajn ftit inqas. Fl-1693 fi Sqallija seħħ terremot kbir li affettwa sew lil Malta. Wara ftit żmien, De Vilhena beda rikostruzzjoni ta' parti mill-imdina. Vilhena ġie mistieden bħalma kienu jagħmlu tradizzjonalment biex jieħu possess tal-belt tal-imdina fil-20 ta' Settembru 1722 fis-satejta wara nofsinhar attwalment u meta ġiew nafu li kien impressjonat ħafna bil-ħerba li ra f'din il-belt. Nistgħu ngħidu li l-imdina għamel diversi proġetti. Mela, l-ewwel proġett kien illi iwaqqa dina il-labirint tal-entrata u minn floka timbena Torre dello Standardo ġdid li huwa dak li naraw illum, imbagħad waqqa il-palazz antik maġistrali li kien bena l-Gran Mastru l-Adam, l-ewwel Gran Mastru li ġie Malta, u minn floka għamel dan il-prospett sabiħ ta' l-ikbar palazz tal-imdina li sallum nafuh bħala Palazzo Vilhena. Insibu binjiet magħrufa bħal Forti Manuel, it-Teatru Manuel u oħrajn. Forti Manuel imbniet bħala proġett militari biex jipproteġi il-naħa ta' Marsamxett tal-Belt Valletta. Fil-veru fatt, meta mbniet il-Belt Valletta fil-tarf tas-seklu 16, kien hemm diġà ħsibiet biex jiffortifikaw il-Manuel Island. U dana hawnhekk insibu diversi proġetti, però meta Vilhena sar Gran Mastru, dana qabad il-inġinier tiegħu Mondjon biex jagħmlu pjanta ġdida ta' fortizza b'saħħitha biex tinbena fuq Manuel Island. Dina l-fortezza li għadha tissejjaħ Forti Manuel illum il-ġurnata kienet iddisinjata skont l-aħħar
żviluppi ta' xjenza militari ta' dak iż-żmien, kellha 4 bastjuni, kellha wkoll knisja ġewwa li incidentalment il-Knisja ta' Sant'Antonio di Padova fejn kien mitfum Mondjon u minn ħamiet. U kien hemm diversi binji oħra bħala barak ta' soldati naturalment u kien hemm anki żewġ binjiet għal porvli ġo fuq iż-żewġ bastjuni li ħarsu lej il-belt ta' Fort Manuel. De Vilhena ħadem qatih biex is-subborg tal-Furjana jikber u jieħu l-ħajja. Għal ftit żmien dawn l-inħawi kienu magħrufa bħala Borgo Vilhena. Il-fortifikazzjonijiet ta' Florjana, għalhekk il-Florjana Lines, u il-fortifikazzjonijiet ta' l-apparelli tal-Belt, Valletta, il-Gran Mastro Vilhena iddeċida li jiġi żviluppat suburb ġdid biex jakkomoda naturalment nies dak iż-żmien il-popolazzjoni tal-Valletta kienet qed tikber ħafna u dana allura ġie magħmul konċett ta' 20 blokk il-Knisja ta' San Publiu ovvjament u iż-żewġ binijiet oħra li huma il-Konservatorju u l-Ospizio li kienu bini ta' karità dana is-sobborg li kien jismu Sobborg Vilhena naturalment sar magħruf bħala il-Furjana. Fi żmien De Vilhena ix-xogħol fuq il-muniti laħaq livell għoli, kemm fl-artistrija u kemm fil-mod kif ġew maħduma. Huma opra tarti fihom infushom. Dawn il-muniti huma importanti l-ewwel nett imħabba l-irfinar tagħhom, kienu muniti irfinata ħafna. U it-tieni nett imħabba l-fatt li saru propjament ġew kreati minn Pietro Paolo Troisi. Deskrizzjoni tal-muniti nistgħu ngħidu illi kien hemm ir-relievi tal-Gran Mastro Vilhena fuqhom, però l-iktar ħaġa interessanti fuqhom huwa il-dettall, l-attenzjoni għal dettall illi naturalment dawna wieħed jista' jarahom attwalment dawn l-istampi fost il-muniti kollha fi żmien tal-Ordni Hawn Malta forsi huma l-iktar raffinati minnhom kollha. Min barra l-proġetti infrastrutturali, Manuel De Vilhena wettaq ukoll riformi amministrattivi. L-akbar riforma hi dik tar-reviżjoni tal-liġijiet tal-Gżejjer Maltin u l-kodifikazzjoni tagħhom. Dan il-kodiċi tal-liġijiet ġie stampat għall-ewwel darba fl-1724. Karatteristika tal-mexxejja ta' żmien De Vilhena kienet illi toħloq stat amministrazzjoni effiċjenti. U inti ma jistax ikollok amministrazzjoni effiċjenti jekk m'għandekx qafas legali illi jagħmel sens, jekk m'għandekx qafas legali illi huwa b'mod loġiku, b'mod koerenti, b'mod li jista' jinftiehem minn kulħadd. Il-problema kienet illi inti kellek liġijiet, regoli, bandi, ħafna drabi nużaw il-kelma bandi, l-ordnijiet li kienu joħorġu grammassi differenti illi dana kultant jgħaddi żmien konfliġġenti, ġifieri bandu jgħid mod, bandu jgħid mod ieħor, u allura kien wasal iż-żmien illi l-liġijiet tal-Prinċipat, il-liġijiet ta' Malta, ikunu kodifikati. Jiġifieri iduru dawra sewwa l-liġijiet u jaraw li ma jagħmel sens fejn għandek inkonsistenzi tirranġaw dal-affarijiet kollha. Ir-riżultat kien l-ewwel kodiċi koerenti pubblikat għall-Gżejjer Maltin li huwa il-Kodiċi Vilhena. Il-Gran Mastru Manuel De Vilhena qabbat lis-segretarju tiegħu li kien Abbate Paccarotti biex propju ifassal dawn il-liġijiet u ħafna mill-istudjużi tagħhom jgħidu illi da Paccarotti għall-kariga li kellu ta' segretarju tal-Gran Mastru pjuttost fassal dawn il-liġijiet b'ħafna difetti, speċjalment difetti ta' dizzjoni. Għalhekk mhumiex fost l-aqwa liġijiet li ġew infassla. Meta taraħ il-kodiċ naturalment trid tiġġudikah bil-kriterji ta' żmien u dan qed nitkellmu 1724 interessanti ġifieri sallum għandek huwa materjal interessanti ħafna, jixħed ħafna dawl fuq il-ħajja soċjali, politika, ekonomika, ġuridika ta' Malta dak iż-żmien, it-tip ta' penali pereżempju, is-sistema tal-qorti,
Tajb li ngħidu illi dawn il-liġijiet kienu magħmulin f'29 titlu li 27 minnhom kienu propju maqsuma f'paragrafi. U mbagħad l-aħħar tnejn kienu maqsuma f'kapitli u dawn il-kapitli jerġgħu tajt kienu maqsumi f'paragrafi oħra. Ma kienux magħmulin b'mod xjentifiku, kienu bbażati wkoll ħafna fuq il-liġijiet li kien ħareġ il-Grammastru qablu Karaffa fl-1681. Ta' interess partikolari huwa l-fatt li fuq il-frontispizju jġib li kien stampat f'Malta. Nafu b'ċertezza li dan mhux minnu. Mill-lat tipografiku, mill-lat ta' stampar, dan huwa ktib interessanti, dan huwa ktib kurjuż, il għaliex fuq il-frontispizju tiegħu iġib illi hu stampat Malta. Fil-fatt nafu illi dana b'ċertezza nafu illi dana mhuwiex il-każ. Inti kien ikollok numru ta' pubblikazzjonijiet, numru ta' kodba, dan huwa forsi l-iktar eżempju importanti għax huwa ktib sostanzjali, ktib kbir mhux ħażin, illi kien ikollhom il-post ta' pubblikazzjoni fals, fis-sens qed jgħidu illi huwa Malta, mentri fil-fatt ma kienx. Ħanajdu hekk dinha ma kienx ċerta Malta biss, jiġifieri xi ħaġa li ssiba f'diversi postijiet, f'diversi żminijiet. Jiġifieri jkollok il-post li ma jkunx vera. Ir-realtà li fil-1724 Malta lanqas kellek stampar, lanqas kellek stamperija, jiġifieri żgur 100% l-każ illi mhuwiex. Setat kienet il-motivazzjoni, l-iktar raġuni loġika li wieħed jista' jasal għaliha huwa kwistjoni ta' prestiġju. Jiġifieri il-Grammastru huwa il-prinċep ta' Malta ħareġ dan il-kodiċi riformat u rrid illi juri l-ispeċi dana ġie anke pubblikat Malta. Fir-realtà kif għadna ma ġiex Malta, nafu b'ċertezza illi dan il-ktieb kien stampat Napli u mhux Malta. Għandek anka inċiżjoni mill-isbaħ li tul il-Grammastru li huwa portrait engraving tal-Grammastru, xogħol il-Malti Pietro Paolo Troisi, iddisinjata mill-famuż Troisi li kien jaħdem iż-żekka fi żmien Vilena, eċetera, wieħed mill-artisti l-kbar Maltin ta' dak iż-żmien. Imma l-plejt ukoll, l-inċiżjoni wkoll mbagħad ġiet manifatturata Napli. Huwa ċar għandna d-dokumentazzjoni kollha illi dal-ktieb ma kienx stampat Malta xejn, imma attwalment kien stampat Napli. Nisimgħu parti mill-introduzzjoni tal-kodiċi li ġib isem il-Grammastru. Il-liġi hija l-mod ta' kif il-poplu ikun maqut mal-prinċep tiegħu u l-istess prinċep ma' Alla. Issa se nagħtu ħarsa lejn l-aspett legali ta' dan il-kodiċi, naraw il-brutalità fis-sistema ġudizzjarja u kif it-tortura kienet tintuża kemm bħala parti mill-proċess tal-qorti kif ukoll kultant bħala parti mill-kastig. It-tortura dan iż-żmien kienet ħaġa li kienet tiġi eżegwita u inti kellek każijiet fejn propju il-maġistrat jew l-imħallef jista' jiddeċidi hu x'tip ta' tortura tingħata. Kellek diversi tip ta' tortura fosthom illi bniedem jiġi molli minn idejh tajjeb kważi jaqlawlu l-għadam minn postu, kellek ieħor jgħidulu l-kavalletto fejn bniedem jiġi fuq biċċanjama li kienet isa ngħidula hekk żiemen ħanajdu hekk, u kellek diversi torturi oħra. It-torturi kif għadna kienu jingħataw meta wieħed ikun irid jieħu iktar informazzjoni mill-akkużat, però kien ikoll isir qabel eżami jekk il-bniedem jistax jiflaħ it-tortura. Mhux dejjem ovvjament kien ikun hemm min jagħmilha b'kuxjenza din it-tortura għalkemm kien ikun rakkomandat illi ġeneralment m'għaddumx iktar minn ċertu ħin, speċjalment m'għaddumx iktar minn siegħa. Hemm xi kapitli li jitkellmu dwar l-iskjavi u trattament tagħhom. Insibu wkoll diversi regoli, fosthom dwar il-kaċċa, iż-żamma tat-toroq u l-prostituzzjoni.
dawn il-liġijiet kienu jinkorporaw ħafna minnhom aspetti ta' liġi ċivili u pubblika, liġi marittima, liġi proċedurali u liġi kriminali. F'dak li għandu forsi jekk insemmu xi ftit mill-affarijiet illi kienu jinkorporaw, insemmu illi pereżempju għal-liġi ċivili ħasbu biex ukoll jikkontrollaw il-movimenti tal-ilsiera. U propju n-notar laqqas seta' jagħmel kuntratti ta' obbligu li fihom kienu parti l-ilsiera jekk l-ewwel ma jakkwistax il-permess bil-miktub minant sidhom. Ħaġa oħra rigward il-liġi ċivili kienet tikkonċerna in-nisa fejn naraw illi in-nisa prattikament kemm jista' jkun qed nippruvaw illi nissalvagwardjaw id-doti tagħhom. Għalhekk naraw illi n-nutara ġew projbiti milli jagħmlu kuntratti fejn il-mara qed tagħti bħala donazzjoni parti mid-dota tagħha lir-raġel jew inkella lil xi relatives tar-raġel mingħajr ma jkun hemm assistit magħha uffiċjal tal-qorti. Barra minn din l-assistenza, il-mara kienet ukoll tiġi interrogata qabel mhux fil-preżenza tar-raġel ħalli jkun żgurat illi ma kellix xi influwenza jew theddid sabiex tagħmel din id-donazzjoni illa li nafu illi ovvjament id-dota kienet ukoll tikkostitwixxi parti mill-eredità tal-mara u kif ukoll kienet tassigura li din jekk tiġi li tormol għandha fuqix taqa'. F'dak li għandu x'jaqsam il-marittimu dawn il-liġijiet ta' Villena prattikament kienu bbażati ħafna fuq il-liġijiet li kien ħareġ Perellos tal-Consolato del Mare lejn l-aħħar tas-seklu 17 fejn naraw illi mhux biss ibbażati fuq dawn il-liġijiet imma wkoll ħadu in konsiderazzjoni liġijiet oħra Franċiżi illi kien ħarġu taħt ir-re Luigi 14 ta' Franza. Dak li jirrigwardaw il-liġijiet kriminali illi baqgħu kemm xejn ħanajdwek primittivi għalfejn. Illa għaliex inti kellek każijiet fejn jista' jingħata saħansitra l-pina tal-mewt anka jekk ma jkollokx evidenza li dak li jkun verament ammetta il-delitt. Allura kellek każijiet fejn kellek anka omiċidi li kienu aċċidentali u fejn persuna tingħata propju il-mewt. Wara dawn il-kodiċi, insibu dawk tal-Gran Mastru de Rohan, stampati f'Malta fl-1784. Tajjeb li ngħidu illi il-kodiċi ta' Manuel Villena baqgħet fis-seħħ għal madwar 60 sena wara. Għalkemm il-Gran Mastru Pinto kellu l-intenzjoni li jagħmel riforma fil-liġijiet, però din ma seħħitx il għaliex għalkemm ordna li ssir baqgħet mejta, ħadd ma għamilha. Naraw illi kien il-Gran Mastru de Rohan illi ħafidu din il-biċċa xogħol u rrid jagħmel propju riforma mill-dawn il-liġijiet u de Rohan huwa magħruf bħala ngħidu hekk l-ikbar riformatur tal-liġi fi żmien l-ordni. Però naraw illi mbagħad il-Gran Mastru qabbad Malti biex jagħmel ir-riforma fil-liġi, ir-riforma meħtieġa u dan kien Federico Gatto li fassal abbozz illi ġie aċċettat u propju naraw illi fl-1784 dan sar il-liġi l-ġdida li kienet ovvjament tikkontrolla il-Gżejjer Maltin. Issa x'kien hemm differenza? Tneħħiet l-użu tat-tortura mill-proċedura
tal-qrati. Il-tortura seta' tintuża biss f'każijiet ta' sigurtà nazzjonali u kellek ukoll issa il-ħin li bniedem jista' jiġi torturat, mhux iktar minn sija. It-tortura kellha wkoll tiġi mogħtija, tiġi approvata minn dak li kienu jgħidulu kien propju twaqqaf fi żmien Deroan, kien jgħidulu il-Maġistrat Suprem tal-Qorti. Dan il-Maġistrat kellu wkoll funzjonijiet oħra u prattikament minn barra li kienu jservu wkoll bħala qorti tal-appell kellu wkoll ċertu każijiet u fosthom ukoll li kien jirregola min jingħata it-tortura. Kellek ukoll każijiet fejn ċerta affarijiet baqgħu l-istess bħal dik il-liġi marittima hija ħafna bbażata fuq il-Konsolato del Mare. Naraw ukoll illi n-nisa prattikament marru xi naqra lura b'din il-liġi peress illi issa kienu projbiti milli jagħmlu kuntratti. Allura mhux kulħadd ħanajdu hekk igwadanja minn din il-liġi ta' Deroan. Però kienet liġi illi baqgħet fis-seħħ anka sal-ewwel nofs tas-seklu 19, ġifieri anka sal-perjodu Ingliż u allura kienet liġi importanti ħafna. De Vilhena kien Gran Mastru maħbub mill-Maltin. Kien jemmen li l-Gżejjer Maltin ħaqhom l-aħjar. Kif nistgħu naraw mill-wirt li ħalla, xogħlu huwa wkoll eżempju ta' xogħol barokk fin u mill-aqwa. L-istatwa ta' De Vilhena, skolpita fil-bronz minn Pietro Paolo Troisi fl-1734, imxiet kemm il-darba. Oriġinarjament kienet fil-pjazza tal-Forti Manuel. Imbagħad imxiet għal quddiem il-biblioteka u wara għal quddiem id-daħla tal-Ġnien tal-Mall. Wara mxiet fi pjazza Ġwanni 23 fil-Furjana, fejn għadha hemm sal-lum. Miskin De Vilhena. Imma l-istorja ta' De Vilhena ma tispiċċax hawn. Jgħidu li fil-Forti Manuel jidher il-ħares tiegħu, magħruf bħala il-Kavallier l-Iswed. Jekk tkunu lemmu tinsertawh, tibżawx minnu. Anzi, jgħidulu grazzi tax-xogħol kbir li għamel fil-Gżejjer Maltin.